Meritokrazija zero, jott mhux dak illi taf, imma l-min taf. Żgur li kulħadd jiftakar din l-għajta tal-Partit Laburista meta kien fl-oppożizzjoni, għajta li Muscat kien rikeb fuqha biex jirbaħ il-voti. Illum morna nistaqsu lill-Prim Ministru jekk għadux jemmen fil-meritokrazija u tlabniħi wieġeb dwar xi kwalifiċi għandu l-ex assistent personali tiegħu Gert Farrugia biex poġġeħ kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise. Muscat ikollu jieqaf minkejja l-nies tiegħu pprovaw iżommuna bil-ġurnalista ta' Super One spiċċat timbotta anke lil Joseph Muscat stess biex ma jkollniex ċans nistaqsu. Xi kwalifiċi għandu Gert Farrugia biex jieħu pakkett finanzjarju li jisterħaq il-180,000 euro? L-ewwel nett tafu sewwa li hija gidba dik. Lill-Prim Ministru madankollu fakkarnieh fi kliem Gert Farrugia stess li fil-jum ta' qabel qalilna biex nirreferu għaċ-ċifri ppubblikati fit-Times. Tista' tiċċekkja bil-qalb kollha, tista' taqra l-artiklu sew li ħareġ tinduna li hija gidba. Bit-Times turi iswed fuq l-abjad li l-pakkett ta' Gert Farrugia se jkun qed jitla minn 130,000 euro għal 180,000 euro. Paga fenomenali ta' 500 euro kuljum. U għalinna niċċekjaw il-fatti kif ħarġhom f'Times of Malta. U naħseb tinduna qed tgħidu gidba. U hawn kif inhi tipika ta' Muscat dawar l-argumenti fuq il-passat. Għandu kwalifiċi naħseb ftit aħjar minn Talan Kamilleri. Li huma? Minn Talan Kamilleri. Apparti l-ħabib tiegħek Prim Ministru. Minn Talan Kamilleri. Bħalma għamel Gert Farrugia lejliet Muscat dritt tal-karozza. Jgħid il-Prim Ministru, Gert Farrugia se jkun qed idaħħal pakkett finanzjarju li fis-snin li ġejjin se jitla somma ta' 500 euro kuljum. Għalkemm huwa stess serħilna rasna biex niġġudikawh fuq dak li jagħmel. Jien inħossni komdu nitkellem fuq ir-riżultati li qed niksbu. Thank you. Frażi li tfakkarna fil-weda solenni li kienet għamlet magħna Mart il-Ministru Konrad Mizzi. It's judged on me what I do for you.